Fl-ambjent militari din hija xena sinonima ma' Route March meta s-soldati bl-uniformi u armati iwettqu mixja twila f'rotta stabbilita minn qabel għal skop ta' taħriġ. Nhar l-4-18 Diċembru madwar 150 soldat kollha mit-tielet Reġiment tal-Forzi Armati se jagħmlu Route March mill-Barracks ta' Pembroke sal-Belt. Dakinhar iżda mhumiex ser ikunu armati għaliex l-iskop tal-mixja ser ikun wieħed ta' solidarjetà kif spjega il-logotenent Owen Aġus. Aħna nkunu qed nagħmlu tip ta' team building event li huwa qatt ta' karità għal Putinu Cares biex niġbru naqa' fondi biex inkunu nistgħu ngħinuhom ħajkomplu jibnu l-appartamenti f'dal proġett kbir li qed isir bħalissa l-Ingilterra. Is-soldati ser jitqasmu fi 3 gruppi li jitilqu mill-Barracks ta' Pembroke b'distakk ta' ftit ħin bejniethom. Tul ir-rotta ser jieqfu fatt ta' postijiet biex jiġbru donazzjonijiet tal-pubbliku li jista' jgħinu wkoll minn issa b'donazzjonijiet online jew bil-mobile app kif spjegat fil-midja soċjali tal-Armata. Il-mixja ser tibda fis-satejn ta' wara nofsinhar f'rotta li ser tieħu lis-soldati max-xatt ta' San Ġiljan, ta' Sliema, l-Gżira u l-Imsida u mbagħad jimxu fid-direzzjoni tal-Belt. Dakinhar imbagħad qisu għas-6:15 ta' filgħaxija aħna ħan naqdu kollha it-tlet grupp ħajnaqdu kollha fi grupp wieħed quddiem il-Parlament u minn hemm ħanirħula t-triq il-ġewwa għal Pjazza San Ġorġ kollha f'daqqa. L-attività tintemm mal-ħabta tas-7, it-tielet Reġiment tal-Forzi Armati jassisti lill-Armata b'nies ta' snajja differenti u jħaddan ukoll it-taqsima tal-esplussiv u tim ta' għaddasa.